Dejjem b'xi mod ħassejt xi forma ta' sejħa, imma ma kontx naf din x'kulur għandha tieħu. Jiena nemmen li l-bniedem dejjem hemm xewqa għal Alla, imma mhux dejjem jaf fejn ifittxu. Brother Ryan Dalli għandu 33 sena. Jistqar li għal xi żmien ma kienx jemmen balla u ma kienx jersaq lejn il-Knisja. Kien ifittex lil Alla f'affarijiet oħra. Jiena kont infittxu ħafna fi protesti pereżempju f'attiviżmu soċjali li għadni nemmen ħafna fih, ġifieri kultant għadni nipparteċipa f'xi waħda jew oħra. Wara snin qisni l-barra mill-Knisja bdejt inħoss isu vojt kbirek fil-ħajja tiegħi, kelli kollox dak iż-żmien, kelli l-ħbieb, kont qed nistudja l-università, imma still kelli dan il-vojt u kont noħroġ u paċivil, eċċetera. U rrid nimlieħ. Ipprova esperjenza ta' volontarjat ma' sorjiet ta' Mother Teresa f'Katania. Daw għanġawni għal-frisk, għax meta bdejt nara l-ħajja tagħhom, għalkemm kienu jafu li ma nemminx, ġifieri meta kont ngħidilhom jien ma nemminx, jisom jgħidu la don't worry, ma jimpurtax, it's okay. Kienu jgħiduni li mmur nitlob magħhom xorta. Jgħid li wara din l-esperjenza beda jfittex li jingħaqad ma' ordni reliġjuż. Għażel l-ordni tal-aħwa minuri Kapuċċini. Jistqar li ma' din l-ordni laqtitu l-aktar il-ħidma mal-morda, mal-ħabsin, ma' dawk bla dar u dan kollu flimkien mat-talb u l-fraternità tal-Kapuċċini enuh jaraf li dak kien il-vojt li rid jimla f'ħajtu. Wara ftit ta' żmien Ryan telaq mill-kunvent. Ħass li f'ħajtu kien hemm 3 affarijiet mhux ċari. Igradwa fis-soċjoloġija ma kien għadu ma prattikax f'dan il-qasam, kien għadu mhux kien ximsejja għal ħajja miż-żewġa u ma kellux ċans jiskopri vokazzjoni fih dan il-Knisja bħala lajk. Għalli tweġiba saba meta ħadem mal-Community Chest Fund ma' nies morda bil-kanċer u l-appoġġ. It-tweġibiet bdew ġejjin, kellu relazzjoni ma' tfajla imma ħass li xewqa s-saċerdozju kienet ikbar, għex f'komunità lajkali imma ħass li ried iktar minn hekk. Minkejja li beża li l-Patrit Kapuċċini ma kinux serġgħu jilqgħuh wara 4 snin jikkumbatti s-sejħa, mar lura fil-kunvent tal-Kapuċċini fejn ħassu milquh u mhux ġudikat. Mistoqsi x'għenu biex jaċċetta s-sejħa, Brother Ryan Dalli semma l-esperjenza tal-volontarjat li tkellem u t-talb. L-ewwel talba tiegħi kienet qed niftakar ċar wara l-esperjenza ta' Soretta Mother Teresa kont mort fil-kappella u t-talba kienet mulej li ħudni bil-mod għax ma rajt taqbiżli. Il-ġimgħa fil-għaxija fil-Knisja ta' Salib Imqaddes fil-Florjana, Brother Ryan għamel il-professjoni perpetwa mal-Kapuċċini fejn wiegħed li għajx fil-faqar, jiġifieri li ma jkollu xejn tiegħu, l-ubbidjenza u l-kastità.